Roberta Bella et jamel minn kollox biex tiqaf fħessrem l-inkjesta publika, fatt -juri Greg, li juri kontinuita fil-prattika. Ekst għal il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek wara li l-gvern ħareċ jattakka l-bord tal-inkjesta li jett jinvestiga kif seħħaw il-fanti fatti brabta mal assassinju ta' Defni Karwana Galizja. Bernard Grek għal illi bid-dikjarazzjoni tal-gvern assistejna għal attak bla preċident mill-gvern kontra l-ġudikatura Maltija meta għamela ċar li ma jirieċ li l-inkjesta titkompla u wissa li l-bord li għandu jirfa ir-responsabilta. il kap tal-Partit Nazjonalista għalli li din mux bissa attitudni skorretta izda perikoluza. Min ma toġbux il-verita jamel min kollox biex u għafa mill-li toħroċ. Anke l-MP nazjonalista David Kazar rimarka li l-gvern Malti jt din l-inkjesta indipendenti u wissa li il verità qed dawn qed jagħmlu dak kollu possibbli biex iwaqfuha. Fist Arija David Kaza għal li se din il-kwissjoni il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen.